Antoine Camilleri, il-plejer tal-futbol ta' 26 sena, li nstab ħati li Sawwat referee, weħel multa sa' ewro. Fil-Qorti ta' Għawdex, il-plejer ta' Sannat Lions ġie ordnat ma jersaqx lejn il-grawnd għal sena sħiħa. Is-Sibt huwa aggredixxa lill-assistent referee Andrea Pavia ta' 17 sena waqt logħba futbol f'Għawdex bejn it-tim tas-Sannat kontra t-tim Oratory Youths. Matul il-logħba fil-grawnd ta' Kerċem, Camilleri prova jħebba referee u hekk kif induna li ma rnexxilux dara l-assistent referee fejn eventwalment taħdaq tejmpon f'wiċċu fil-waqt li tefgħu mal-art u kompla jtieħ bis-sieq f'sidru. Camilleri li huwa plejer ta' Sannat tkeċċa fl-aħħar mumenti tal-logħba wara li tilef rasu. Kawża ta' dan, il-logħba spiċċata abbandonata. Fil-Qorti Antoine Camilleri miż-Żebbuġ Għawdex ammetta li kkawża ġrieħi ħfief fuq l-assistent referee u li jgħiddu. Il-plejer instab ħati wkoll li qal kliem offensiv. Joshua Xiberras ta' 17 sena u Jeremy Damatu ta' 20 sena minn Santa Lucia, Kit Spiteri ta' 20 sena mill-Gudja u Ġajd Mallija ta' 20 sena miż-Żejtun inżammu arrestati wara li tressqu l-qorti mixlija b'sen ta' basket u mobile u li ħebbew għal persuna. L-imputati ġew akkużati li kkaġunaw feriti ta' natura gravi fuq rajin kakija fil-waqt li Mallija waħdu ġie mixli bit-traffikar ta' droga. Ġajd Mallija u Joshua Xiberras ġew akkużati wkoll li fil-lokab tad-depo ikkaġunaw xi ħsarat. Fil-qorti intqal ukoll li Mallija huwa reċediv. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.